Waqt dibattitu fil-programm ċarabank wara li matul l-aħħar snin olla l-konti jittaddawlu l-ilma f-livelli rekord, il-Ministru Tonio Fenek għal il-Gvern għandu strateġija li bija se jorħsu l-kontijiet. Madan kollu għal iktar minn darba l-Ministru Fenek baqa ma tal-lebda dettalji ta' kif il-Gvern se jkun qed jagħmel dan u ripetutament irrifjuta milli jgħid b'kemm, kif u meta. Il-Partit Nazzjonalista se jirraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Lila, intom se traħsuhom il-kontijiet, se tħallhom kif huma, jew se tollhom. U għal kull waħda li tażel li mtażel minnhom il-mistoqsija di kif, kemm u meta. L-ewwel qed li ma nagħmlux żgur, ma nagħmlux il-gimmicks tal-Partit Laburista. Ministru, ħan jerġa' saqsik ma weġibtniex sewwa, se traħsu, se tollhom, se tħallhom kif huma u tażel x'tażel, kif, meta u kif. Rispondi mistoqsijiet Tonio, please. Proprju din il-grab. Intom se traħsuhom, intom se traħsuhom. Aħna jekk ikun bitri sens bil-lejl. Jien illum ma nafx sa jkun il-gas ħames snin oħra. Fl-istess ħin li ċaħat li l-kontijiet f'Malta huma 25% ogħla mill-medja Ewropea, il-Ministru Tonio Fenek ma kienx jaf iwieġeb fejn tinsab l-istatistika li tikkonferma dak li kien qed jgħid. Dwar il-pipeline tal-gass, il-Ministru Tonio Fenek qal li biex twettaq dan il-proġett hemm bżonn milli nqas 6 snin. Konrad Mizzi jisħaq li l-pajjiż ma jiflaħx jistenna iktar. Mizzi żied li l-Gvern għadu lanqas biss assigura xi tip ta' fondi mill-Unjoni Ewropea għall-pipeline tal-gass. Waqt li baqa' jiddeskrivi l-pjan tal-Partit Laburista għal traħis fil-kontijiet bħala ħrafa, Tonio Fenek ftaħar li mill-Power Station ta' Dellimara li l-Gvern qed iħaddem l-aktar żejt li jniġġes mhux joħroġ duħan. Konrad Mizzi qal li l-Ministru Tonio Fenek mhuwiex kredibbli u m'għandux kredenzjali għal ix-fanla fil-qasam tal-enerġija. Fakkar kif taħt Tonio Fenek li hemm Malta għal darba darbtejn tnaqsilha l-credit rating tagħha. Is-sitwazzjoni mhijiex sostenibbli u għalhekk jeħtieġ li jkun hemm bidla, saħaq Konrad Mizzi. Il-Partit Nazzjonalista huwa no change, heavy fuel oil, cancer, mart respiratorju. Il-Partit Laburista huwa gas, enerġija nadifa. Il-Partit Nazzjonalista huwa no energy mix whatsoever, ġifieri dipendenza fuq iż-żejt fil ħames snin li ġejjin. U dipendenza biss fuq l-Italja. Il-Partit Laburista huwa energy mix li tfisser li għandna l-gas, iż-żejt, l-interconnector u l-enerġija nadifa wkoll. Mizzi qal li l-pjan tal-Partit Laburista se jidfa' lura 77 miljun euro fl-ekonomija, flus li se jgħinu lill-familji u lin-negozji u se jissalvagwardjaw l-impjiegi.